Bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar it-tliet parks nazzjonali ġodda, il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Miriam Dalli flimkien ma' Project Green iltaqat ma' Moviment Graffiti u flimkien għall-Ambjent Aħjar li flimkien iffurmaw il-Moviment Manoel Island post Għalina. Iż-żewġ organizzazzjonijiet ippreżentaw il-proposti tagħhom għal Manoel Island li ħarġu bihom wara sensiela ta' workshops b'issem ta' aktar minn 70 parteċipant. Jispjegat il-perit Beverly Costa minn Project Green. U ma qasmu maħna dawk riċerka li għamlu anka il-konsultazzjonijiet li għamlu ma' diversi stakeholders u l-komunità in ġenerali fejn aħna fimna u anka qegħdin naqblu li qegħdin fuq l-istess wavelengths u viżjoni għal dan il-post. Il-Ministru Miriam Dalli qalet il-Moviment Manoel Island post Għalina għandu rwol importanti dwar Manoel Island bħala park nazzjonali. U ħadd gost li għaddin il-laqa rajna li ħafna mill-affarijiet qegħdin naħsbu bl-istess mod ta' kif Manoel Island nistgħu verament intuħ lin-nies inkunu qegħdin ukoll nenfasizzaw iż-sbuħija arkitettonika tiegħu, l-istorja, l-kultura, l-aspett soċjali, l-aspett ambjentali. Il-Ministru Miriam Dalli sostniet li l-impenn tal-Gvern u ċar li l-White Rocks, Manoel Island u Fort Campbell jinbidlu fi spazji miftuħa min-nies u għan-nies. Spjegat li permezz tal-kampanja Shape Your Space diġà daħlu l-fuq minn 1300 sottomissjoni mill-pubbliku dwar xi jixtiequ jaraw f'dawn l-ispazji. Sostniet li f'dan il-perjodu qed isiru laqat ma' numru ta' stakeholders li matulhom qed ikun hemm konverġenza fil-ħsibijiet diskussi f'dawn il-laqat.